It-tazza tad-dinja fir-Russja mhux biss se tagħti pjaċir lil bosta miraturi tal-futbol fil-ground, imma oħrajn mistennija jedew anki f'dik l-attività tikwi taħt il-frix. Huwa sigriet magħruf li l-prostituzzjoni fir-Russja għalkemm illegali xorta hija ferm attiva. Fil-fatt diversi rapporti juraw biċ-ċar li fir-Russja kien hemm sfruttament qawwi tan-nisa u f'dawn l-aħħar xhur qabel ma bdiet it-tazza tad-dinja żdied ħafna it-traffikar ta' bnedmin. Minkejja dan l-awtoritajiet Russi ssaħħu li l-pulizija se tkun qed iddur biex twaqqaf il-prostituzzjoni u l-briedel b'mod partikolari fl-11 belt li se jkunu tisir il-lob tat-tazza tad-dinja. Irina Maslova, il-kap ta' grupp li jitkellem favur il-ħaddiema involuti fl-industrija tas-sess, sostniet li l-prostituti mhux se jkollhom iċ-ċans isostnu l-għajxin tagħhom minħabba li l-Pulizija Russa se jagħmlu bosta rondi l-aktar fi ħwienet fejn ikun hemm qatt ta' nisa jistiednu lill-irġiel li jkunu jridu jissodisfaw ix-xewqati baqqu tagħhom. Intant fuq ir-radju ta' Moska, membru parlamentari Russa Tamara Pletnyova saħansitra appellat lin-nisa Russi biex ma jkollhomx jaqsmu ma' irġiel barranin. Kulħadd jaf x'ġara waqt l-Olimpjadi tal-1980 f'Moska, kemm irġiel barranin ħallew tfal illeġittimi fir-Russja, tmorrux mal-irġiel mhux tar-razza tagħna, qalet din il-membru parlamentari fisem il-Partit Komunista Russu. Bla dubju dawn il-kummenti qajmu hekk kif il-messaġġ tal-FIFA f'kull tazza tad-dinja ikun kontra ir-razziżmu. Sa dan it-tant fil-kampijiet ta' 32 tim li jikkompetu f'din it-tazza tad-dinja, bosta coaches appellaw lil plejers tagħhom biex jikkontrollaw u flok jaħlu l-enerġija fuq is-sodda jagħmlu dan fil-ground. Minkejja dan jidher li bosta prostituti ma qatawx qalbhom u mezzi tax-xandier Ingliżi rrapportaw li hemm bosta nisa qed jitlajjaw f'żona f'San Pietruburgu fejn qed joqgħod it-tim nazzjonali Ingliż. Li hu żgur hu li dawk li qed ifittxu l-pjaċiri tas-sess fir-Russja matul it-tazza tad-dinja jridu joqogħdu b'sebgħinejn għax mhux darba jew tnejn li nisa Russi li l-ewwel ġennew lill-irġiel bil-pjaċir ġennewhom ftit wara hekk kif talbuhom kemm xa ġmiela wara li jedduhom li jippubblikaw ritratti tagħhom f'nofs attività sesswali, ċans qawwi li jqumu problemi fi żwieġ.